Il-Prim Ministru tar-Renju Unit Keir Starmer qal fil-Parlament li l-impenn ta' Donald Trump għal paċi fl-Ukrajna u sinċir. Starmer qal li l-Istati Uniti huma kruċjali biex jassiguraw il-paċi u enfasizza li r-Renju Unit se jilgħab parti importanti biex din tinkiseb. Min-naħa tiegħu il-President Ukrem Volodymyr Zelensky qal li hu grat lejn l-Istati Uniti u faħħar l-Għaqda Ewropea wara 3 ijiem intensivi ta' diplomazija. Dan wara li l-ġimgħa Zelensky kellu argument jaħraq mal-President tal-Istati Uniti Donald Trump u l-Viċi President J.D. Vance quddiem il-ġurnalisti fl-Oval Office. Wara li telaq mill-Istati Uniti iktar kmieni milli kien previst, Zelensky mar Londra l-taħdidiet mal-mexxejja Ewropej. Fi triqtu lura l-Ukrajna, Volodymyr Zelensky qal li hemm bżonn ta' garanziji tas-sigurtà għal pajjiżu f'kull tip ta' ftehim ta' paċi li jista' jkun hemm. Qal ukoll li għadu lest li firma ftehim mal-Istati Uniti fejn jidħlu l-minerali. B'referenza lejn ir-Russja, Zelensky qal li jekk ir-Russja verament trid taħdidiet għandha tieqaf twaddab il-missili bin-nies fil-mira tagħhom. Zelensky qal li fl-aħħar ġimgħa l-Ukrajna kellha iktar minn 1050 attakk bi-drone, 1300 bomba u 20 missila. Intant il-President Franċiż Emmanuel Macron issuġġerixxa waqfien mill-ġlied għal xahar fl-Ukrajna. Macron qal li l-ftehim għandu jara li jkun hemm waqfien mill-ġlied mill-art, mill-baħar u mill-ajru. Fl-ewwel kummenti wara l-laqgħa bejn Trump u Zelensky fl-Istati Uniti, kelliem mal-President Vladimir Putin Dmitry Peskov akkuża lil Zelensky li wara nuqqas totali ta' abilità diplomatika. Qal li dak li seħħ il-ġimgħa l-oħra wara kemm se jkun diffiċli li jintlaħaq ftehim mal-Ukrajna. Peskov qal li l-awtoritajiet Ukreni ma jridux paċi imma li tkompli l-gwerra. Stqarrija li Zelensky ċaħad bil-qawwa kollha.